Fl-aħħar snin ġew siġillati diversi ftehimiet kollettivi u settorjali importanti li għatu l-aqwa ħarsa u għodda lil ħaddiema. Bl-istess mod fil-ġimgħat li ġejjin mistenni jintlaħaq bil dwar il-ftehim kollettiv il-ġdid tal-għalliema. Dwar dan tkellem aktar il-Prim Ministru Robert Abela meta it-tnejn filgħodu wieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti fuq diversi temi. Dwar il-ftehim settorjali tal-għalliema, il-Prim Ministru tenna l-fiduċja tiegħu fil-professjoni tal-għalliema u l-ħtiġa tagħhom fis-soċjetà. Għaddejjin diskussjonijiet fil-livell tekniku, jinsabu fi stadju avvanzat ukoll u li nista' ngħidu li min-naħa tal-Gvern poġġejna proposta b'saħħitha finanzjarja fuq il-mejda, mhux biss finanzjarja imma waħda holistika fuq il-kundizzjonijiet tax-xogħol b'mod ġenerali li ttejjeb sostanzjalment fuq il-ftehim illi huwa viġenti bħalissa jiġifieri dak illi għalaq u naturalment li kien hemm viġenti sal-lum il-ġurnata. Fil-kuntest tat-tisjieħ tal-kundizzjonijiet tal-ħaddiema, il-Prim Ministru semma wkoll id-diskussjonijiet li għadhom għaddejjin dwar is-sħubija mandatorja f'union tal-ħaddiema. Hawnhekk saħaq it-twemmin tiegħu li bid-dialogu rieda tajba għandu dejjem jintlaħaq ftehim qabel ma tintuża l-għodda tal-azzjonijiet industrijali b'detriment għal faxex differenti tas-soċjetà. Is-sħubija ta' ħaddiema ġo union tagħti proprju vuċi lil ħaddiema. U għalhekk ukoll nemmen illi nifhem li hemm perspettivi differenti anke bil-unions innifishom dwar jekk għandu xi jkun hemm sħubija mandatorja jew le, ma naħseb ukoll naħallu l-stakeholders ikomplu diskussjoni mbagħad bħala leġislaturi bħala gvern ukoll nkunu miftuħin li nilqgħu kull proposta. Mistoqsi dwar l-abort, il-Prim Ministru kien skjett u ċar li d-diskussjoni dwar suġġett tant sensittiv m'għandix tinħonoq mill-politiċi. Id-diskussjoni dwar suġġett tant sensittiv m'għandix tkun fid-dominju tal-politiċi. Però nemmen daqstant ieħor illi l-pajjiż diskussjoni ma jistax jixħet aktar taħt it-tapit. Bħalli kieku hemm barra m'hemmx realtà li qiegħda teżisti. Ir-realtà x'inhi hemm barra u x'qed jiġri nafuha. U qed ikollna tant u tant aborti li jseħħu ta' kull sena ġewwa pajjiżna, però kulħadd jagħżel illi dil-kwistjoni jixħetha taħt it-tapit. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-medja bħala pilastru importanti fis-soċjetà u qal li qed iħares il-qudiem li s-settur ġurnalistiku ta' pajjiżna ikompli jissaħħaħ. Dan b'mod partikolari bl-implementazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet tal-Kumitat tal-Esperti li ħarġu mill-inkjesta ta' Daphne Caruana Galizja. L-anti-SLAPP legislation proposta minna b'saħħet iktar mid-direttiva saħansitra, però bdejna konsultazzjoni pubblika, morna qudiem il-Kumitat, imbagħad kien hemm min sejjaħ għal konsultazzjoni pubblika oħra, erġajna morna qudiem il-Kumitat. U jien li nixtieq huwa li d-direttiva sa li daħlet fis-seħħ fuq livell Ewropew irridu nimplementawha kemm jista' jkun malajr ġewwa pajjiżna wkoll, imma mhux dik biss, jien irrid naraw ukoll il-bidliet leġislattivi kollha biex insaħħu s-settur ġurnalistiku li jidħlu fis-seħħ